rajsa ċkejkna li zejjinti l-bajt tagħna. Tislima lill-kantanta Carmen Tanti illi mietet kmieni l-4 filgħodu fl-età ta' 75 sena. Vuċi sinonima mal-mużika folkloristika Maltija bil-band The Greenfields flimkien ma' raġel tagħha Joe Tanti. Carmen u Joe kienu żżewġu fl-1976 u kellhom żewġ tfal, Clive u Majra. Noqogħdu sadarja lil-ħamru. Jiena viċin tal-Knisja u taftit iktar il-fuq ġifri kważi. Jien kont ħabiba ħafna maħutu, skonna murazzjoni kattolka flimkien ġifri dejjem. Nafu minn duk inżajra x'kien jgħaddu minn qudiemna joqogħdu jiġru wara xulxejn. Kont narahom għaddejjin, kont nara Hilda kien għadhom xi 10 snin nas. Lura fl-1973 meta kienu għadhom arajjes huma ffurmaw il-band The Greenfields flimkien mal-kantant u kitarrista Charles Bayard li sfortunatament miet fi frar tal-1990. Il-mużika tal-Greenfields kellha timbru uniku meta qabel ma' bands kontemporanji b'kanzunetti varji fosthom il-Karozzin, il-Vapur tal-Art, Line, Iż-żmien għaddej, il-Banda Tandri u Miliet flimkien. La barri waslu l-antli fuq l-art fl-ewwel miliet flimkien inħarsu bla dewmien. La barri xeltu l-antli Ġesu għal-miliet. The Greenfields saħru l-udjenza fuq ix-xandir nazzjonali għall-ewwel darba meta l-fundatur tal-Moviment Stakana stedinhom fi programm tal-ġimgħa l-kbira lura fl-1970. ċekklem karozzin minn ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. The Greenfields daqqew u kantaw flimkien ma' kantanti popolari fosthom Albano u Romina Power, Brotherhood of Man, Raffaella Carrà, The Platters kif ukoll Ivana Spanja. Carmen Tanti kienet deskritta minn bosta bħala mara b'qalb tad-deb dejjem bitbissima fuq fomma u li l-familja li kienet tiġi l-ewwel u qabel kollox. Iżda, ċertament, illi l-imħabba tagħha lejn il-mużika kienet waħda li żgur kienet tispikka fiha grazzi għal kanzunetti li kienet wassal lill-udjenzi li tant kienet tferraħ. Binta Majra saħqet illi id-dinja tilfet mara mill-isbaħ, iżda ċertament illi l-ġenna gwadanjata. Nibdew narmaw l-affarijiet tal-miliet